Fl-aħħar 5 snin ta' Gvern Nazzjonalista, il-garanziji pubbliċi kważi rdoppjaw. Fil-fatt kienu żdiedu minn 11.5% tal-prodott domestiku gross għal 17.4% tal-istess prodott domestiku gross. Dan fi żmien li Simon Busuttil kien ċentrali fit-tmexxija tal-Gvern ta' Lorenz Gonzi bħala strateġist ewlieni, il-bniedem li fassal il-programmi elettorali li gwidaw il-ħidma tal-Gvern u eventwalment viċi kap. Fl-aħħar jiem it-terminu ta' garanzija bankarja kien ħafna fl-aħbarijiet, anke għax l-oppożizzjoni ta' Simon Busuttil ħarġet qatta bla ħabel kontra garanzija li għamel il-Gvern għal proġett tal-impjant tal-gas f'Dellimara. Garanzija temporanja li tagħha l-Gvern tħallas ftit inqas minn 9 miljun euro u li biex għamilha ma ħareġ ebda solt. Kien studju reċenti ta' ekonomisti mill-Economic Policy Department li wera kif il-garanziji żdiedu fl-aħħar snin ta' Gvern Nazzjonalista. Fost oħrajn huwa indikat li pajjiżna għandu garanziji pubbliċi ta' biljun u 200 miljun euro. Dan meta skont statistika tal-Bank Ċentrali fl-2003 kienu biss 250 miljun euro. Bekk l-amministrazzjonijiet nazzjonalisti għamlu biljun euro aktar f'garanziji fuq medda ta' 10 snin. Garanziji li bosta drabi kienu għal raġunijiet differenti ħafna minn dik tal-lum li hija mnebħa biex tgħin l-investiment. Fil-fatt waħda mill-aħħar garanziji fi żmien li Tonio Fenech kien Ministru tal-Finanzi kienet waħda ta' iktar minn 300 miljun euro biex l-Ene Malta ma tfallix. Dan kollu seħħ fl-istess ħin li żiedu d-dejn nazzjonali biljun u 900 miljun euro. Fost oħrajn fl-aħħar leġislatura id-dejn barrani tal-korporazzjonijiet pubbliċi żdied minn 290 miljun euro għal 500 miljun euro, jew kważi rdoppja.